Kuluri, kostumi u karrijiet dawn huma affarijiet sinonimi ma' żmien tal-Karnival, il-Ħadd fit-tielet ġurnata ta' din il-festa kompla l-briju fil-Belt Valletta fejn waranofsinhar ingħata bidu għal programm mimli daqs bajda tal-isfilata tal-Karnival. Waqt dan il-programm diversi karrijiet akkumpanjati miż-żeffiena daru madwar it-toroq tal-Belt Valletta fejn il-qofol kien fi Pjazza San George biż-żeffiena jagħtu spettaklu mill-isbaħ lil dawk preżenti. One News tkellem ma' dawk li kienu qed jagħtu spettaklu fejn stqarrew magħna li jkunu ilhom jistennew dan iż-żmien mill-għada li jispiċċa l-Karnival. Dan huwa 12 il-Karnival tiegħi. Nistennih eżatt minn l-għada ta' meta jispiċċa dan li nkunu fih. Kuna nippreparaw minn Settembru għalih biex naslu sal-lum. L-ewwel sena. Tajjeb, naqpa nuħu sew naħseb. Rodrik Zerafa, team leader tal-grupp Toto and Perzuta, għalma One News kif din is-sena hija 12 sena tiegħu u dan iż-żmien ikun nisbaħ żmien tas-sena għalih. Tistennih dejjem, dan huwa ħajjitna. Dasbih, ikun mikluf. Isbaħ moment tiegħu tal-Karnival huwa maħżen. Inti tippreparah. Għax it-tim huwa l-familja tiegħi. Naħmu kollha nfejt. Intant il-Ħadd filgħodu sebaħ ikulurit fi triq kbira San Giuseppe il-Ħamrun f'temp li permetta bosta tfal u anke kbar lebsin kostumi koloriti segwew l-ispettaklu fi triq imtella mill-Kunsill Lokali tal-Ħamrun. One News tkellem ma' tfal lebsin kostum ta' karattri favoriti tagħhom fejn spjegawlna dwar il-ferħ li jġib miegħu żmien il-Karnival. Tifla libsa ta' Astrid mill-film animat How to Train Your Dragon għaltilna l-fejn għażlet il-kostum tagħha. L-ewwel meta ħareġ il-1 u 2 il-bist tagħha wkoll imissa x'inħareġ it-3 il-bist għax bidlet il-kostumi, allura il-bist bħala u missieri għamel dal-kostum kollu. Tifel ieħor libes ta' Power Ranger irringrazzja lill-organizzaturi tal-Karnival u spjega kif it-tfal ikunu qed jistennew bħerqa dan iż-żmien il-kulurit. Nixtieq ngħidilhom thank you tal-li jagħmlu x-xogħol bina għax joqogħdu jagħmlu dawn l-affarijiet kollha u jaħassa meta tiġi x-xita. Is-Sindku tal-Ħamrun qal li kull sena din l-attività qiegħda dejjem tikber. Din is-sena fil-fatt kienet ir-raba' darba li sar dan l-ispettaklu. Semma wkoll kif isib il-kooperazzjoni tar residenti Ħamruniżi biex din l-attività tkun dejjem ta' suċċess. Ikonna konkurrenza tajba mill-residenti, il-residenti xiequ dal-affarijiet, anke tan-negozji, għax jieħdu pjaċir ovvjament dal-andament. Hija xi ħaġa importanti naħdmu id-fit għax ma taħdimx id-fit dal-affarijiet ma jnexxux. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.